Permezz tal-programm Brillantini tal-Kidba, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tippremja studenti tajbin fil-Kidba u tħarriġhom sabiex ikomplu jtejbu din is-sena. Saħan sitra b'workshops f'Ruma u fi Brussell. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tippromovi u tagħmel attivitajiet li jolqtu l-itfal fl-erba' ħiliet ewlenin tal-lingwa. Li huma t-taħdit, il-fehim, smigħ, il-qari u l-kidba. L-attività tal-lum hija attività immirata apposta għal dawk it-tfal li huma promettenti fil-kitba. Dawk li aħna nsejħulhom il-brillantini tal-kitba. U għandna tliet kategoriji minn dawn it-tfal. Għandna tfal li jkunu fil-primarja, tfal li jkunu fl-iskejjel medji u tfal li jkunu fl-iskejjel sekondarji. L-attività tal-lum hija attività għat-tfal tal-iskejjel medji. Li għamilna huwa l-istedinna lill-awturi ewlenin Maltin biex jiġu fil-Mużew Marittimu. Nirringrazzjaw lil Heritage Malta għal kollaborazzjoni u l-awturi ewlenin Maltin iltaqgħu mal-brillantini tal-kitba. Tfal li qegħdin fit-tieni sena tas-sekondarja jew tal-medja u li skont il-marki li ġabu s-sena l-oħra fl-eżamijiet annwali u fl-assessjar li jagħmlu matul is-sena ewrew li huma promettenti fil-kitba. Dawn l-awturi Maltin iltaqgħu ma' tfal mal-brillantini tal-kitba u magħhom għamlu xogħol fi gruppi. U qasmu l-idea tagħhom ta' kif wieħed jista' jiżviluppa l-idea tiegħu u jesprimihom kemm bil-fhom imma b'mod partikolari llum fil-kitba. U ġejna proprju fil-Mużew Marittimu, mużew li mimli fdalijiet u rikordji tal-antik u allura anke setgħu jsiru attivitajiet marbuta mal-wirt storiku u kulturali ta' pajjiżna. L-għan ta' dawn l-attivitajiet għall-brillantini tal-kitba huwa li nkomplu nħeġġu l-tfal li jipromettu fil-kitba biex ikomplu jiktbu aktar poeżiji, stejjer, il-qoddim anke romanzi u kitbiet oħrajn. U hekk ikollhom l-opportunità wkoll li jiltaqgħu mal-awturi favoriti tagħhom Maltin. Kellna wkoll l-opportunità li barra li jiltaqgħu ma' awturi Maltin ġew żewġ awturi wkoll barranin ta' fama internazzjonali u dawn ukoll għamlu xogħol fi gruppi mal-istess tfal. Għall-brillantini tal-primarja mbagħad nagħmluhom dik li nsejħulha xaqata ta' kitba Ruma. L-istess naraw x'ikunu għamlu l-iskejja li jagħżlu l-aħjar tfal kull skola tagħżel l-aħjar brillantina tal-kitba u mbagħad darba fis-sena noħduhom mawra sa Ruma ma tkunx sempliċement safra imma tkun mawra fejn isiru attivitajiet ta' kitba. Ngħidu aħna waqt li jkunu qed iżuru pereżempju l-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan wara jagħmlu kitba forma ta' kartolina u jimpostawha lill-ġenituri tagħhom. Dal-brillantini tal-kitba li jittieħdu Ruma jittieħdu wkoll jaraw postijiet oħra interessanti u ta' valur arkeoloġiku u storiku. Fost oħrajn il-Fontana di Trevi, il-Koliseu, il-Fora Rumana u il-Pjazza di Spagna. Għal-tfal ikbar mbagħad dawk li jkunu fir-raba' sena tas-sekondarja, il-brillantini tal-kitba li jkunu se joħorġu mill-edukazzjoni obbligatorja, dawk ħankunu qegħdin nagħmlu wkoll attività għalihom Brussell bis-saħħa tar-rappreżentanza Ewropea f'Malta, fejn ħajkollhom l-opportunità biex iżuru l-Parlament Ewropew u l-Kommissjoni Ewropea u hemmhekk ukoll ikollhom attivitajiet edukattivi u ta' kitba għal gost. B'dan mod dal-attivitajiet ħankomplu insaħħu il-kitba fuq jidna u hekk nassiguraw li fil-futur ikollna kittieba aktar li jikdbu poeżiji, romanzi u novelli bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.